Medicina. Ħadma jħugos jisma l-kelma, għax għanzi, jek ikolna ħafna medicina nejt, diġan diħames pilloli, per eżempju, ma jħiġin zid iktar. Pero, ku kelli najdlek, illi teżisti medicina, tajjeb, illi iġibek iktar seksi, waqt li anka tejnek fej jidħol l-ansjeta, kolesterol, diabete, pressjoni, marta l-qalb, ecc. Kiku xie tajdli fuq dik il-medicina? Tajdli, kiku tajjeb u illi dil medicina qed noqgħod daw kollha u fl-istess ħin qed niġi iktar seksi. U fil-fatt, ħafna tobba jgħidulek kieku il-medicina illi għall-exercise. Tajjeb, teżisti, kieku joħodha kulħadd u kieku tiswa anka il-miljuni. Tajduli, imma jekk ma jkollokx il-miljuni minn fejn ħadd toħodha din il-medicina. U għal grazzja tal-Alla. Le. M'għandekx bżonn il-miljuni. Li għandek bżonn huwa li tagħmel effort. Tagħmel effort illi inti dak l-exercise tagħmlu b'mod regolari u tagħmlu sew. Ħanimxaq xejn għall-slide li jmiss jekk jogħġbok. Tajjeb, mela, emmi, fil-fatt din hija l-istess ħaġa li kont qed ngħid, din l-istess mediċina fl-istess ħin tgħinna biex inkunu aktar sexy, nistgħu nimxu għall-slide li jmiss ukoll. Mela, ħa saqsik mistoqsija. Meta inti tiżvoga ma' xi ħadd, forsi tant għandek stress akkumulat, illi tħossok li żvugajt. Vera illi forsi wara tħossok guilty għax kellek xlejt ma' dak li jkun, imma kun onesta ma tħossok xajba minn ġewwa tgħid għall-irwieħ neħħejt pereżempju toqla minn fuq l-istonku jew għall-irwieħ m'għandniex dak in-nervi. Issa kieku kelli ngħidlek illi inti kieku kellek tiżvoga flok ma' xi ħadd, tiżvoga ma' xi oġġett. Għal-mod tal-kelma ngħidu għandi żvoga mal-weights. Ma jkunx aħjar. Number one ma' milċedewa. Anzi inti qed tħossok minn ġewwa ħafna iktar bil-paċi u tħossok ħafna iktar bil-kwiet. Ajjeb. U fl-istess ħin għax qed tagħmilha ta' kuljum. Inti mhux qed tagħti ċans li jkun hemm build-up, mhux qed tagħti ċans illi jkun hemm ħafna stress illi jakkumula. Ma nafx għandi xi slide oħra. Emmi, li titkellem, ma' nies illi forsi għaddejjin minn problemi bħal tiegħek, illi forsi għaddew qabel minn problemi simili għal tiegħek ukoll, ma taħsibx illi tgħinek. Issa kieku kellek inti qabel l-exercise tiegħek illi fih qed tiżvoga, u forsi anke wara fl-istess ħin inti tgħid kelma. Tesprimi ruħek, issir taf nies ġodda, ma jkomplix dak itejjeb anke din il-mediċina li qed nitkellmu fuq allum. U dik il-mediċina ħbieb, kif qed nitkellmu? M'għandix bżonn tkun tiswa l-miljuni, li għandek bżonn inti huwa li tkun f'ambjent ta' grupp, f'ambjent ta' nies li normalment ikollhom l-istess ambizzjonijiet tiegħek, jiġifieri tifux xi ħam u li jittonjaw pereżempju, u taħt il-gwida ta' coachi u coaches illi mhux biss qed jgħinuk biex inti tagħmel l-exercise issew, però ħaj jimmotivawk biex tkompli għaddejja, biex ma taqtax qalbek, biex fejn ikollok mistoqsija tistaqsihom ukoll, ħallek il-bambin irid ġurnata wara l-oħra permezz ta' il-mediċina noqtu ħafna safar b'ġebla waħda. Imma nażla f'idejk. Ħa nitolbok tagħmel share u like ta' dan il-video, ħalli anke l-Facebook friends tiegħek nittamaw illi dan is-Settembru kważi kważi bdejna deħlin f'Ottubru jagħmlu xi ħaġa huma wkoll għalihom u għal ta' madwarhom. Inxej li kun qed ixejjer ma tantx qed nara l-ismijiet mill-bots, kużawni. Giosetto Charmaine. Giosetto Charmaine. Inselmilkom u fejn ikollkom żon kelmuni.